Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien bħal bit iżolati tax-xita kmini filgħodu li sar xemxi biftit sħab. L-ogħla temperatura 17 grad Celsius. Fl-aħħar 24 siegħa kienet imkejla traċċa xita. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 286 mm. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun bir-rieħ u bħal bit iżolati tax-xita. Rih mill-punent majistru li jdur lejn il-majistral forza 7. L-ogħla temperatura 14 grad Celsius. L-inqas temperatura 11 grad Celsius. It-temperatura tal-baħar 15 grad Celsius. Indiċi UV 2. It-2 ftit imsaħħab. It-3 ħalbiet iżolati tax-xita. L-4 ħalbiet iżolati tax-xita. Il-ħamis ħalbiet iżolati tax-xita. Dak kien rapport iddettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.